Id-Dipartiment tal-Malti huwa wieħed mill-ikbar dipartimenti fil-Fakultà tal-Arti tal-Università ta' Malta u wieħed mill-iktar attivi. Madwar 600 ruħ qed jistudjaw il-lingwa u l-letteratura Maltija fil-livell ta' ċertifikat, diploma, baċċellerat, masters u dottorat. Fid-dipartiment għandna 10 letturi tal-post u 40 oħra li jgħallmu suġġetti speċifiċi, mejjuna minn diversi membri tal-istaff amministrattiv. Jiena naħdem bħala għalliema fi skola primarja u nagħllem it-tfal tal-5 u 6 sena. Jiena nagħllem il-Malti biss, allura naturalment il-kors kien tajnuna kbira biex nagħllem dan is-suġġett. F'diversi oqsma bħall-ortografija li skoprejta l-aktar meta ġejt l-università u anke fl-oqsma tal-letteratura naturalment. Kull sena isiru mal-25 teżi tal-baċċellerat u tal-masters. Il-Malti minn dejjem kien għal qalbi anke fi żminijiet tas-sekondarja, minn dejjem kont nixtieq li nkompli nistudja. L-iktar li ħajjarni għal dan is-suġġett kien propju l-letteratura u anke meta ġejt biex nagħmel it-teżi aktar il quddiem ma kienx diffiċli sabiex nagħżel liema qasam ser nagħżel ħalli inkompli l-istudju tiegħi. Llum it-tagħlim tal-Malti infirex f'ħafna oqsma. Fost l-oħrajn hemm il-Malti għall-amministrazzjoni pubblika, il-Malti legali u l-Malti għall-mediċina. Fil-Malti mediku hemm ħafna studenti barranin. Tajjeb uħud jistudjaw uħud huma studenti sew li jistudjaw l-mediċina, oħrajn huma professjonisti mediċi bħal tobba u infermiera li jaħdmu fl-isptarijiet. Issir ħafna riċerka kemm mill-istudenti kif ukoll mill-letturi tad-dipartiment. Nieħdu sehem f'ħafna konferenzi, norganizzaw seminars, workshops, nagħmlu ħafna pubblikazzjonijiet bir-riċerka tagħna u tal-istudenti. U li bħalissa qed tinġabar fil-portal Malti.mt li huwa bħal mużew virtwali li jiġbor il-ħafna riċerka li nagħmlu fuq id-dialetti ta' Malta Għawdex, fuq it-terminoloġija ta' snajja differenti, fuq il-tradizzjoni orali, fuq il-grammatika tal-Malti u ħafna oqsma oħrajn. Il-fakultà tgħinek ħafna meta tkun fil-kors, tħossok li m'intix qiegħed f'istituzzjoni edukattiva biss imma tħossok parti mill-familja, il-letturi jafuk bismek, jafu l-ħtiġijiet tiegħek, jafu fiex inti tajba, fiex dbati u ssibajnuna l-ħin kollu. Jiena għadni kif ħanigradwa mit-3 sena ta' dan il-kors, u nixtieq li l-qudiem inkun qiegħed naħdem bħala għalliem biex ngħaddi dak li jien tallimt mingħand il-letturi tiegħi. Qed naħdmu biex jissaħħu ir-riżorsi għall-apprezzament u l-istudju tal-Malti fid-dinja diġitali. Biex ir-riċerka tagħna tħares lejn l-iżviluppi maġnin fis-seklu 21. Biex narfu l-wirt kbir ta' studji li għandna u fl-istess ħin inħarsu dejjem il-qudiem.